Kien fis-16 ta' Wissu li għadda meta l-unjin tal-piloti tal-ajru l-ALPA irreġistrat t-tilwima industrijali wara li skont huma l-linja nazzjonali tal-ajru l-AirMalta qed tonqos milli tonora l-kundizzjonijiet ta' xogħolhom skont il-ftehim kollettiv. Il-Union ħadet azzjonijiet industrijali u ta' direttivi lil piloti biex dawn jirrapportaw għax-xogħol mingħajr l-uniformi kompluta. L-AirMalta min-naħa tagħha qalet li l-piloti qed jirrappreżentaw il-linja nazzjonali ta' Malta u bekk għandhom ikunu gburin. Iżda fl-aħħar mill-aħħar l-għażla tinsab f'idejhom. l-AirMalta represents the values of Malta. If they wish to go for a dress down, obviously clearly they have every right to do that. But they must remember that they're representing this airline and more importantly their country. Minnaħa tiegħu il-President tal-ALPA Tkompli qal li wara li irtiraw numru ta' piloti dawk li baqgħu mal-kumpanija spiċċaw jaħdmu aktar milli suppost e kif anke qed jidħlu fil-ġurnata tal-mistrieħ tagħhom. Il-kap uffiċjal tal-operazzjonijiet Mark Mikallefino ma' One News fisser kif xilif ta' Settembru ma ġiex approvat għax dan ix-xahar huwa wieħed ta' ħafna xogħol għall-kumpanija. Il-President tal-ALPA Tkompli ċaħad dan il-fatt u sostna li skont il-liġi kull pilot għandu jkollu 8 tiem fix-xahar tal-mistrieħ mentri huma għandhom biss 4 tiem. L-AirMalta tgħid li l-ammont ta' ħin li l-piloti jaħdmu għandu jola għal 75 siegħa fix-xahar. Madankollu l-ALPA ma taqbilx. L-AirMalta sostni li l-ammont ta' ħin li l-piloti jkunu fuq xogħolhom huwa żgħir meta mqabbel mal-ħin li suppost jaħdmu skont l-Unjoni Ewropea. L-ALPA temmen li l-kumpanija għandha bżonn tingaġġa aktar piloti biex il-ħin tax-xogħol jinqasam b'mod ġust. Irid ikollok biżżejjed nies li ma tkunx tista' tiddependi fuq il-lof. U s-soluzzjoni hija li jdaħlu 6 nies oħra ġodda u jtellaw minn first officer titellaw għall-kaptani biex inkun hemm il-full complement. Issa daw il-management ma jridx jammetti li jagħmel żball li ħarġu 5 miljuni early retirement scheme. Meta dawk il-nies kellhom bżonnhom biex jimexxu id-day to day. Sallum iż-żewġ naħat mhumiex f'pożizzjoni li jaslu f'xi forma ta' ftehim tant li l-azzjonijiet industrijali għadhom għaddejjin. Imma mistenni li fil-jiem li ġejjin se jitkomplew it-taħdidiet bit-tama li tinstab l-aħjar soluzzjoni kemm għall-piloti kif ukoll għall-kumpanija l-AirMalta.